Il-ferat tal-Partit Laburista qed iżommu ċ-ċentru ħaj bl-attiviżmu politiku tagħhom daqstant ieħor fihom issib atmosfera ta' familja. Kien dan il-messaġġ li għadda l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela fit-tmiem diskussjoni mal-ferat tal-Partit Laburista fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Diskussjoni li wriet il-pjan qawwi ta' ħidma li għandhom dawn il-ferat għal ġimgħat u x-xhur illi ġejjin. Fil-fatt nisa Laburisti, żgħażagħ Laburisti, veterani Laburisti u l-idejat il-koll iddiskutew mal-Prim Ministru u l-amministrazzjoni tal-partit il-pjan ta' ħidma tagħhom għażmien li ġej anke bitħejjija għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali f'Ġunju tas-sena d-dieħla. Pjan ta' ħidma b'saħħtu li jkompli jippromuovi il-prinċipji soċjal-demokratiċi tal-Partit Laburista li mill-Gvern dejjem ġab differenza pożittiva għal ħafna u mhux għal ftit. Fil-waqt li ta' aġġornament ta' kif il-Gvern għaddej bl-implementazzjoni tal-Manifest Elettorali Laburista, bl-implementazzjoni għaddejja b'ritmu tajjeb ħafna, il-Prim Ministru sema dwar temi ta' importanza nazzjonali. Wara laqgħa l-Prim Ministru kummenta kif dejjem ikun ta' pjaċir għalih li jkollu dawn id-diskussjonijiet mal-ferat tal-partit u ħeġġeġ lil dawk interessati biex jikkontribwixxu ħalli jersqu lejhom. Kulħadd jitkellem dwar kif inhi esperjenza mill-isbaħ li tagħmel differenza pożittiva, saħaq il-Prim Ministru.